jiena nappartjeni għall-idea li jekk 95% minnhom huma hallucinations jew forsi żbalju hekk, all right. Però xorta jifdal 5%, okay? Li huma spjegabbli. Huma inspjegabbli. Palma illum il-ġurnata anki in-Navy Amerikana ammettiet. Fil-fatt, hemm l-idea li fl-aħħar wara li bejn 1980s u l-2020 għamlu dawk is-sightings kollha ta' UAPs permezz ta' aircraft carriers, illum il-ġurnata nistgħu ngħidu li kważi l-idea ta' UFO fil-forma ta' UAP, għax huma ma jridux isejħula UFO, all right, marret mainstream. Illum. Kuħadd jaf biha. Taħseb li daqshekk daw definitely għalihom li. Le, huma qed jgħidu li hemm xi ħaġa. Imma anki huma. li hemm xi ħaġa, ma jafux x'inhi. Ma jafux anki huma stess imħawdin daw, ma jafux x'inhi. Tinsiex li hawnhekk għandek problemi wkoll ta' national security, ta' sikurtà nazzjonali. Meta inti jkollok, all right, qawwa navali bħal dik. U xi ħadd qed jidħollok u bil-Malti qed joqgħod jitmejjel bik. Dik serja ħafna. Mhux hekk. Dik hija serja ħafna. U għandek ġifieri kulħadd rom jien rajthom ukoll l-intervisti mal-kaptani, all right, li mexxew il-jets li ġrew warajhom u raw ħadu l-filmati. Fravor u hekk. Kollha qegħdin fuq YouTube da tistaqba tara very easily. M'għandi l-ebda dubju li dak qed jgħid il-verità. X'irid imur joqgħod hemmhekk joqgħod jgħid il-dallaw nies min joqgħod il-piloti ħafna minnhom ma kinux jitkellmu għax kif jitkellmu fuq l-UFOs. Biex hekk naħħuhom. Allura għandek il-dik, l-istigma jisa. Ġifieri xi ħaġa hemm. Pilota minnhom kien sofra xi radiation burns minn wieħed minnhom u s-saħħa kumpens. Ifhimni, jiena appartjeni ħafna mal-idea sissa kif qed jidhru l-affarijiet li huma forma ta' drones. Drones avvazzati ħafna. Okay. Il-problema hija li min għandu dik it-teknoloġija biex jibni dawk it-tip ta' drones. Mhux umana ġifieri taħseb. Ma nafx. Għax ifhimni ma nafux kollox x'inhu ma jagħmlu daw. Billi l-Amerikani jgħidu m'għandniex ma jfissirx li jgħidu li m'għandhomx. Mhux ħejx fuq il-karti. Data palma ġara bil-hypersonic missiles u. F'daqqa waħda ħadd m'għandu hypersonic missiles, f'daqqa waħda. Kulħadd għandu daw. Ara kemm kienu ilhom jiżviluppawhom daw. Ġifieri for national security daw irridu nifhmu li daw giddibin, marufin li huma giddibin. All right, daw jagħmlu ħafna miżinformazzjoni, all right, iħawdu jgerbxu għax hemm ċertu affarijiet li ma jridux jgħiduhom.